Hidma ma ta' xej minn ħaddiema tas-sena u professjonisti li primarjament qed jiżviluppaw kunċett ta' agroturizmu f'żona li tmur lura snin twal fil-Manikata. Il-Koperattiva Rurali Manikata taħdem bord ta' volontira illi jilqgħu b'mod regolari l studenti biex jalmuhom dwar l-agrikoltura. Preżentament din il-koperattiva bdiet tiżvilupp partijiet f'akkomodazzjoni fil-mont li qed jaħdmu fil-produzzjoni ta' ikel lokali u annimali tal-irtiet. Bil-maġġoranza tagħhom ġew preoccupati minn Il-kap tal Parti Nazzjonista Bernard Gregg zar dan il-post imsejja razzett tal-qasam flimkien mad-deputati Robert Kutajar u Toni Bedzina. Dan ir-razzet huwa mmexxi mill-kooperattiva rurali Manikata fejn mhux biss setgħu jaraw ix-xogħol li isir mill-volontira iżda wkoll da u xi prodotti lokali. Bernard Gregg spjega ma' Net News kemm importanti l-gvern li li naqdit lil dawn salva biex u l-istorja u l-arti agrikola inti għandek persuni differenti l edinjatu xafna ħafna mill-ħin bċejn biex propi għamlu dan il-ġitu għalek il-kooperativi għalina se jkunu fuq uddim tal-agenda politika taħna u għanib għun sostu għom um mux bil-qafas legali imma u kol blidejad bħsibiet prodotti li jistaw għallu jgħatu għom għanktar għajnuna biex jkomplu jiftħu jimirħu u jibru. Kien fiddaw ta' dan il-Partit Nazjonalista se jkompli għandhom biex jassigura li s-sena ma t fix-xejn iżda jiena taw l iskop u ċarlu ħaġa li jiprezervaw spazju fil-manikata stess li jippreservaw binijiet storiċi imma wkoll illi waqt li qed jagħmlu dan qed joffru prodott għall-istudenti tagħna, għaż-żgħażagħ tagħna fejn allura jistgħu jitalmu anki e, iktar qed joħolqu spazju ambientali rilassanti, imma e, wkoll qed jagħtu l-opportunità li huwa parti allura mill-business plan tagħhom illi ikunaw model, ikunaw prodott agrituristiku fi għallura jkollok min jista jieġi jiex għal ftiġranet igawdi l-spazju għal rukun ijetu stess jikontribwixi biex jikomplu jihdossi pi il-binjiet u l ispazji li għaw fitmi mim-mizjar l ta' Parti Nazjonista għawel siġra biex u għansal messanġ dwar l-importanza li njiħduħsipi n-natura ta' madwarna. Ir-razzetta l lura mullura 20 ta' snin. Bil-residenti tal-Manikata b'dew jiexu f'din il-zona għabel meċċaw għu għiġom għal-zono. Rra kif spiegħatinna l-manager tal-kooperattiva Veronika Farrugia. Ja' un-nekka l-ura anka settlement sa' 13-seklu. Miġier um, ħafna mix-xogħol u l-flus li jien minn mix-xogħol tagħna, jmur ta' dawn il-postijiet. Jviri nekka u anka obra rumani ġifiri għaw ħafna, ħafna storja ġifiri jimorru l-ura fi zmin tal-kavalieri. Dan il-post jessa għetjil a persuni ta' kuleta għal attivitajiet varji. ħafna mill-affarit li namlu għu programmi għal l għanna u kollan kassa klabtana, fejn iġu tfal u jkollum dill esperienta fejn u maħaj jamlu xoll li jaml il-bidwi, jħawlu, u jamlu daw l-affarijiet, jihdu si plan nimali, jitmawum. Ġifiri interaction gbira man natura u mal animali Aħna ġifiri miftuħin ukoll koll għal-turisti, għal-anka team building activities, ikli tal-gbar, ġifiri le, anka parti statfali kollna ħafna, ġifiri ovvijament jessi pil-qoddim anka li b'dajin jinfetax għal-komunita u biex jinnis ikun jistaw i għawdu l-post u koll. Irrazzet fil kumpless kien ġimmoti li l-Kooperativa Rurari Manikata minn Gvern Nazjonalista sabiex ikun jistaj jinaħta l-attenzjoni meħtijġa.